Il-qer ideja li l-kull min huwa onest ipprova jieħu mid-vot bil-qer u minflok tellef lill-partit 1000 vot ta' min u ġenwin u onest. Hekk iddikjarat l-eks MP Laburista Marlene Mizzi permezz ta' kumment fuq Facebook wara nhar il-ħadd li għadda sar magħruf li d-distak bejn iż-żewġ partiti niżel għal ftit aktar minn 8000 vot minn 42,000. Minkejja li ma semmi tebda ismijiet jidher ċari li l-eks MP Laburista Marlene Mizzi kienet tirreferi għal Ministru Rodrigue Galdes wara li fil-kampanja ġiżvelat li fir-reġistru elettorali tfaċċaw b'99 persuna irreġistrati fuq il-binja tal-housing fis-Siġġiewi li kienet għadha mhix lesta kif jiġdu numru ta' filmati miġbuda minn Net News. Eventwalment kien il-Partit Nazzjonalista li fetaħ 99 kawża sabiex jiġi korreġut l-indirizz ta' kull persuna. Bil-Partit Nazzjonalista rebaħ kull kawża li nstemet quddiem 22 maġistrat u għalhekk il-kawżi kkonfermaw li sar frodi elettorali. Il-każ kien jinvolvi kważi 100 vot fis-Siġġiewi eżatt bħal numru li referita lih Marlene Mizzi fil-post tagħha fejn insistiet li dan huwa biss qerq. Minn dawn il-kawżi li ressaq il-Partit Nazzjonalista 73% tal-persuni li spiċċaw irreġistrati fuq din il-binja tal-housing fis-Siġġiewi kienu ġejjin minn 3 lokalitajiet li jaqgħu taħt id-distrett ta' ħlief il-Ministru Rodrigue Galdes li huwa responsabbli mill-akkomodazzjoni soċjali u affordabbli. L-eks MP Laburista Marlene Mizzi sostniet li l-Partit Laburista tilef 1000 vot biex ipprova jigwadanja 100 vot. Diversi persuni indikaw li din il-mossa saret sabiex il-Partit Laburista iżomm il-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi b'kull mezz possibbli. Intant l-eżitu tal-votazzjoni li sar għall-Kunsill tas-Siġġiewi se jkun magħruf nhar il-ġimgħa li ġej meta jsir il-proċess tal-att tal-voti fin-naxxar.